kada s-seglu 16. E, ta' zewġ poeżi li kunu jitkan e, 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 u umitfall fit-toruq tal-imdina. Kif ukoll kol situazzjoni simili kienet s-seħu kol fisqallija fej Helmut Koinsberger i-produċa e, e, għanja li kienet titkanta u kol fil-fittoruq e, ta' Palermo wara l-karestija tal-1591. Inti ta' rangxie konnessjoni bejda' iż zewċ prattiċi kien fisqallija kifu kol f-Malta? Jiena naħseb li l-iktar ħaġa importanti li il fatti li semmejt inti juru jikkonfermaw dak li għadni kemat. Eġifiri, e, hija xaħġa, met inti għandek ġuħ un-nies literalment qed bil-ġuħ fil 1591 dak li eżattament ġara palerma u rritnajtu koll illi sena wara għaddejna mill-esperienza malta u minjara dokumenti tal-periodu jaf li minni nifvinta għem referenzi għal fat li sabu kien hemm kunem nisma jitin triq. Għifiri, tista t malta tal lum għifiri, aħna diffiċ li biex nifmuħa. nis-mejtin immaġina għaddej minn minn min, min, principali tal-belt inti u tara nisma mejtin triq għax bitu bil-ġuħ. Diffiċ li biex nifmuħa. Dana mux għax kienem xie dizastru partikolari naturali fejn naf xi terremot jew hekk, imma dinha minħabba l-ġuħ. E, Iwa tajtifa forsi f'xi posta t-tillet dinja għallum din il-biċċa xogħol di sitwazzjoni bħaldi forsi għadha ja, teżisti, ezisti maħna unek Ma naħsibx li għandna dit tip ta' esperjenza. E, meta inti ikollok karestija, meta jkollok ġuħ kbir u n nisa imutu bil-ġuħ, jista' jkollok xi sofistikat bizzejed biex jikteb xi meta teliba l-karestija u tifraħ, dan u ferħ ta' veru għax inti ħriġt minn problema ta' veru li tista' toqtlok. Dibħal meta kien ikollok il-pesta inti, l-istess il-pesta kienet toqtlok. E, met inti għaddej minn estremi ġifiri li inti tista' tmut, tista' ma tibqax e, mm, allora, il-poezija f'dal kas ħa toħroġ bħala ta' espressjoni autentiku ġenwin u li ti verament tħoss il-neċessita li tesprimi ruħek dak il-mod, fil-kasta Kanix u anke fil-kasta ta' Tomaso de Abrami, għandek l-istess situazzjoni, dawn u manis illi illi ma' I mean, nis naturali, għajmin, nis bħalek u bħali ġifjeri, firi, aħna sfortunatament eh, kultant min jaqra dokumenti ma jirrealizzax u ma jifimx bizzejet ja, li dawn ma' nis bħalna. Eh, sabieħ li tara dokumenti, ma tritt tiftakar karu koll daw id-dokumenti et jinkidbu minn nies bħali u bħalek u edin jinkidbu fuq nies bħali u bħalek. Allora meka il-valur ta' dokumenti jikber ħafna naħseb Issa biex speċi nal u xejn din l-intervista ġiviri bħala rezumie. Nafu illi bħal ma diġat fil-medju evo għallura speċi kienu jesistu zewċ modi kulturali biex najdu biex inqasru għom fiftit klim. Għem <coughs> wahda li kienet miktuba u l oħra il-forma mitħatta. Issa, e, xtista tajdinna dwar da, ġifiri bħala bħala zewċ kulturi eh, differenti different, wahda minn uħra. Xin kompatibilita kompa kienet teżisti bejnietom dawn iż-żewġ kulturi u x'tip ta' interazzjoni forsi biex nalqu tista na daċxej kif kienu edin maċur xin spieċi wahda moħra dawn iż-żewġ kulturi. Mela, inti għet referi għad distinzjoni li tazisti bej dik li bl-Inglis jajdu la high culture, il-kultura għolja, il-kultura sofistikata, il-kultura letterata, tan nis li għafu jgħarawik buma sofistikati ħafna, u l-kultura popolari essenzjalment. Issa, tajep li najdu il-li din is situazzjoni ma tanċ kienet tiħaz dak izmin. Ġifiri, inti għandek overlapping ħafna ta' nis li huma sofistikati, kolti, pero jridu jesprimu u jitħaltu ma' nis. U għandek il-popolin ma' kienx, ġifiri, nis li mumiex edukati ma' kienx daqsek maqtuħ mir-realta' e, soċjali ta' kienem kien hemm ħafna okkażjonijiet anke festi u attivitajiet oħrajn fejn daw iż-żewġ tipi ta' nies kienu jiltaqgħu u kienu jitħaltu. Is-sitwazzjoni nbidlet ħafna minħabba l-enlightenment iż-żmien id-dawl speċi fis-seklu 18. Meta bdiet toħroġ distinzjoni qawwija bejn in-nies edukati li għallura kien ftit, li kien elit u sar aktar konxu dal-elit li huwa differenti mill komplementa tas soċjetà u l-massa tan nies li ħafna minnom jew ma kienu jafu jaqraw u jikbu, jew kienu jafu jaqraw ftit u jikbu ftit kien jiffirmaw isimhom jew affarijiet minn daw. Jiġifieri allura għandek hawnhekk distinzjonijiet qawin tal-klassi li tikber ħafna. Mela lura, sa' seklu din ma tantx kienet daqsek għawija. Ma jfissirx li ma kienx hemm individwi fl-fiżmin ta' qabel is-seklu 18 illi ma kienux imniħrew hemm xammar biex nitkellmu ċar bil-Malti. Imma għalkemm kont isib individwi ma kien hemm strutturi sħaħ organizzati, ġifieri kont issib nies. fil fil-kasta Malta, per eżempju, għandek kavallieri jiġu mill-laqwa familji nobiljari tal-Europa li daw kienu interessati anke, li jitkelmu li jifmu il-lingwa tal-lokal. U għanna ħafna evidenzi taħħom daw. Ehm, Nafu li anke grammastri stess kien ikunu jafu bil-Malti, per eżempju, għalix il-neċessita li tkun taf bil-Malti. Il-neċessita li tkun taf bil-Malti biex verament tista jkollok il kuntat u jkollok il-polz tan nies Importanti, fundamentali, għax da mux ħajkelmek motiħor, jekk inti kont mur fxira għal dak li ma jafux kelm lingwa oħra, fil-Malti, ovvjament biex ti komunika maħħom daw, ma tistax ti komunika la bil-Latinu, għaz taljan jo għaz bil-Franċis, għat bil-Malti u għat esprimu ruħom bil-Malti. Mela l-għura dan fundamentali. Meta din is situazzjoni inqatat, iġifiri bdejna niddistingu bejżewċ, bejżewċ tipi ta' kulturi, għandek id-distinzjoni bejl-kultura popolari u l-kultura tal-elit. Dina liktar li ħarġet fi seklu 18 meta kien hemm komunità żgħira letterati, edukati ħafna, li bdew jieħdu interess li jistudjaw il-kultura tal-poplu. Fil-kasta Malta naħseb li jibdija De Soldanis b'mod feroċar, imma aħna ninsew li De għal għalkemm ġifieri dana oriġinarjament huwa għawċi, u allura huwa probabbilment bin ir-raba b'xi mod, Però jibqa l-fat illi dana kien kanonku għawnek, ġifiri e, ġo Malta, kien e, sofistikat immens, sar akademiju, akademiku tal-Akademja della Kruska, ġifiri sar membru sħiħ tal-Akademja della Kruska, li kienet Firenze, li kienet diġa kella passat fl-1750 meta kien jiexu, nofs s-seklu 18, u għallura dana kien jaf il-latin tajjeb, kien jaf il-taljan, kien jikteb daw, il-lingwi. Ima xorta u interess fil-poplu, għallur għandek per eżempju i famuzi dialogi ta' dezoldanis. Fi dialogi joħroċ il-fat li u jamel daw il-distinzjonijiet. Jamel il-distinzjoni per eżempju bej diskussjoni bej zewċ sa tal-poplu u zewċ nisa li u puliti. politi. Il-politi jgħum l elit Eġifiri. Dawk il-li għandhom mod taħajja ħajja li huwa differenti minn tan nies Mis-seklu 18 di ċirkostanza għata, t tiġi d distinzjoni bejn e, e, n-nis sofistikati, jew il-kultura sofistikata u l-kultura tal-poplu minn flok naqset jina il li baqat hemm baqat għawija ħafna u forsi b'ditton tonqos xi meta l-edukazzjoni terziarja, speċjalment l-ewwel sekondarji ma tal l il terziarja terzjarja, bdiet accessibli għal kulħat. Allora ġifiri din hija realtà li qed ngħixu fiha llum. distinzjonijiet illum forsi fuq livell soċo-kulturali u anke fil-mentalità tal-popolazzjoni in ġenerali ma għadix ħaġa tajba li jiġi xi wieħed u joqgħod jagħmel distinzjoni bej kultura popolari u kultura tal-elit għalix, um, għax ma tanċ tirrifletti peġi jpġi dan huwa għahda mill-affarijiet forsi pozittivi ta' demokratizzazzjoni soċjali ta' soċjeta. Yeah, Doktor Kassar, nir-ingrazzjak ta' l-informazzjoni il-li tajtna. <usur> <usur>